Il-Kap Eżekuttiv ta' Malta Enterprise Farrugia spiċċa jistaħba minna fil-veru sens tal-kelma. Net news ilu għal dawn l-aħħar ġimgħat li tanab lil Farrugia, l-eks kap tal-komunikazzjoni tal-Prim Ministru Joseph Muscat, biex jgħaddi kopja tal-kuntratt straordinarju tiegħu b'salarju u benefiċċji li se jlaħqu sa 500 euro kuljum, kemm verbalment kif ukoll b'mod uffiċjali skont l-att dwar il-libertà tal-informazzjoni. Waqt attività pubblika fl-uffiċċji tal-istess Malta Enterprise u li għalija kienet mistiedna l-medja, kull meta jara l-kamera ta' Net News Farrugia jipprova jistaħba. U fit-tmiem l-attività għadna nistennew barra l-bini biex nieħdu kumment, iżda fil-waqt li l-assistenti tiegħu qalulna li se jiġi biex jagħtina kumment, Farrugia kompla jinjorana. Sakemm fl-aħħar qabatu mar fuq il-kameraman ta' Net News li kien fuq xogħlu waqt l-attività pubblika f'post pubbliku. Skużi? Privatament nista' nitkellem. Ma nixtieqx nagħmel xogħol kif nagħmel xogħol kif għandu nagħmel kert. Anzi kont taħdem fil-ġurnaliżmu naħseb taf xi ġifieri. Nafsew. Kont taħdem fil-ġurnaliżmu naħseb privati. M'għandniex għalfejn qalbi. Il-wirja tinnis fil-wirja. Il-wirja da miftuħa ma spiċċax. Għal dawn l-aħħar ġimgħat Farrugia ilu jgħid li se jgħaddilna kopja tal-kuntratt ta' ingaġġ bħala Kap Eżekuttiv ta' Malta Enterprise. Meta talbu li bi Freedom of Information pubblikajtu mill-ewwel b'mod trasparenti. Għandek le mhux vera, kif għamlu ġurnalisti sħabek u tajtulhom mill-ewwel. Iżda għaddew aktar minn ġimagħtej u minkejja li saret talba uffiċjali skont l-att dwar il-libertà tal-informazzjoni dan il-kuntratt għadu ma wasalx minkejja li fi kliem l-istess Farrugia dan kien se jgħaddih immedjatament. Issa Farrugia qed jistaħba minna u jipprova ikkeċċina.